Surġent tal-Pulizija jinsab sospiż mill-Korp tal-Pulizija wara li likja rapport tal-Pulizija minn ġewwa l-Korp. Rapport li ngħata lill-blogger Daphne Caruana Galizia sabiex jiġi attakkat il-kontestant tal-kariga ta' kap nazzjonalista Adrian D'Elia. Roderick Sammut li huwa magħruf sew l-istamperija u li kien security tal-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi bħalissa għaddejja investigazzjoni dwaru u qed jiġħad l-akkużi fil-konfront tiegħu. Madankollu, tarif li ħarġet il-Gazzetta Kulħadd jgħid li allegatament Sammut daħal numru ta' drabi jara rapport li kien hemm fuq Adrian D'Elia permezz ta' sistema interna tal-kompjuter. Caruana Galizia użat dan ir-rapport sabiex tikteb aktar artikli fuq Adrian D'Elia. U l-kulħadd żvelat li r-ritratti tar-rapport kif deru fuq il-blog instabu fil-mobile tas-surġent. Ir-rapport użat sar fil-konfront ta' D'Elia brabta mal-legat każ ta' beħ ta' droga. Rapport anonimu li kien jgħid li fisqa iż-żwiemel limiti tal-ħandaq kien hemm persuna tbeħħi droga u kienet qed tuża karozza Mercedes ta' kulur gris bin-number plate DEL 320, il-karozza ta' D'Elia. Meta l-pulizija marru fuq il-post, il-karozza nstabet magħluqa u s-sit Adrian D'Elia ma kienx hemm. Wara li jagħmlu xi tfittxijiet ma nstablu xejn. Dan ir-rapport qajjem rabja kbira fost partitarji ta' D'Elia li qed jgħidu li l-klikka li waslet biex il-partit tilef elezzjoni wara oħra qed tagħmel ħsara b'tattiċi li ddeskrivew bħala moqżiża. Min-naħa l-oħra, dawk li appoġġjaw lil Chris Said u lil Alex Perici Kalaxxone fil-każini qalu li ma jistax ikun li l-partit jaħtar kap b'dawn id-dubji. F'aħbar oħra, il-kulħadd komplet tiżvela l-inkwiet intern ikkawżat minn din l-elezzjoni għal kap. Hekk kif D'Elia ilmenta li Beppe Fenek Adami u martu mhux jitilfu okkażjoni waħda biex jaħdmu kontrih. Flaqa li kellu ma' dawk li qed jappoġġjawh, D'Elia qal li l-iktar li qed jinkwetaħ hu jekk jgħaddix mill-ewwel round meta l-kunsilliera jivvutaw fit-2 ta' Settembru. Hemm Adrian D'Elia qal lill-kanvażers tiegħu li mhux inkwetat bil-kampanja li qed tagħmel kontrih Daphne Caruana Galizia.